fadal? 30 sekonda. Tajja, biżżejjed biex nintroduċu ruħna. Confirmed. Hello, jiena Allegra. U jiena Strauss. U aħna l-Investigaturi tal-Mużika. F'kull missjoni tagħna, il-boss, dak li nsejħulu l-espert, Dak jaf kollox dwar il-mużika. Itina missjoni ta' riċerka dwar xi ħaġa u xi ħadd marbut mal-mużika. u aħna nużaw il-kapaċitajiet investigattivi tagħna biex niskopru dak kollu li nistgħu. Biex imbagħad nasmu l-informazzjoni magħkom. Laqna! Strauss, l-investigaturi tal-mużika. Allegra, Strauss, l-investigaturi tal-mużika. Bħalissa qegħdin nistennew li toħroġ l-ordni tal-missjoni tal-lum. Kemm fadal Strauss? 16 sekonda. Mela ħjar il-lessu ruħna l-espert qatt ma jittardja. 4, 3, 2, 1. Wasal! Is-suġġett tal-missjoni tal-lum. Charles Camilleri. Min jaf min kien? Daqt inkunu nafu. Tlaqna! Tlaqna. Nibdew bl-identikit. Tajjeb. Charles Camilleri, mużiċist u kompożitur Malti. Twilet il-ħamrun fis-7 ta' Settembru fl-1931. Dar ftit sew mad-dinja l-Awstralja, l-Amerika, Londra. Imma l-iktar post tal-qalbu kien propju għaw. San Pawl tat-Tarġa, fejn kien għex u ħab l-iktar. Però meta kien jgħix hawnhu, dan il-post ma kienx direkt tafux. Kien iktar kwiet mingħajr ħafna bini u storbju. U Charles Camilleri, din il-bidla raħħa seħ. U żgur affettwatu ħafna. Anki fil-mużika tiegħu, imma fuq hekk nitkellmu dal-waqt. Kiteb madwar 100 biċċa xogħol għall-orkestra, chamber ensemble, vuċi u strumenti. 100? Ekku, xogħlu dar madwar id-dinja kollha. U kważi dak kollu li kienu ħab dwar Malta sapruħu fil-mużika tiegħu. Influenza ruħu minn ħafna affarijiet u ħsejjes barra minn ġdudna wkoll però. Sejjes mill-Afrika, l-Asja, l-Ewropa, kif ukoll il-Mediterran. Imma waħda mill-iktar kitbiet tiegħu li baqa' magħrufa lija u li ser nitkellmu dwarha llum hija il-Malta Suite. Strauss. Prova sa kemm kellu żmien meta kitibha. Jaqgħu. 15. 15? Għandi xorti jekk jirnexxieli nikteb kompożiċin ta' żewġ faċċatijiet sakemm ukoll 15-il sena? Fil-bidu tal-karriera tiegħu, Charles Camilleri kien influenzat ħafna mill-folklore, tradizzjonijiet u l-aġendi Maltin. U dawn huma kollha affarijiet li meta tisma' l-Malta Suite żgur li ħadd indunaw bihom. X'qed tagħmel? Qed nipprova nsib il-Malta Suite. Ħandoq ilhom. U jien għandi idea aħjar. Hawn fejn qegħdin? Wow. Allegra, kont taf fil-Malta Suite hija maqsuma f'erba' partijiet u li kull waħda għandha isem? Kif ukoll tissellef minn ħafna aspetti differenti tal-folklor u tradizzjonijiet Maltin? U x'issimhom allura? L-ewwel parti hija l-country dance. Inti tisma' din il-parti
Faċli timmaġina tradizzjonijiet li Camilleri kiber bihom kif ukoll ix-xenarji li kien imdorri jara madwaru. U li kif edna aktar kmieni, iktar kemm beda jikber, iktar beda jara jonqsu mill-ħajja tal-Maltin. M'intix timmaġina l-pajsat sabiħ Malti, intu tisma' din il-parti. U kif? U t-tieni parti x'isimha allura? It-tieni parti tal-Malta Suite tisseħ il-waltz. U jekk toqgħod attenta, Allegra. Forsi tara Fanja li jafuha ħafna Maltin u li hawn min jgħid l-isperat lil Camilleri f'din il-parti tal-Malta Suite. Fakritek f'xi ħaġa? Iva, lanċa ġejja u oħra sejra, min taslim mal-mar samxet. Fix-xogħol tiegħu Camilleri spiss jieħu melodiji folkloristiċi li jispirawh u jaddattom lill-orkestra biex il-pubbliku ikun jista' japprezzahom mill-ġdid. Għarif xtaraf xi ħaġa inti fit-tielet parti tal-Malta Suite li jisimha Nocturne. Tax fiex fakritni dil-parti? Fiex? Ħanurik. Żewġ tiħbib ħarġu jistadu fuq dajsa ta' 12 il-pit. Ma tkunx taf settik il-ġurnata. In-Nocturne tal-Malta Suite hija ballata spirata mill-Lana tal-Fatt. X'inhu għana tal-fatt? L-għana tal-fatt huwa storja li l-għannejja tagħżel li tirrakkonta. Ħafna drabi jkun bil-mod, jiġifieri mhux maġġel kalm. Dan minħabba li l-għannejja ikunu qegħdin jgħidu storja traġika jew inkella serja. Kantana biċ-ċoħra? Mela le? Għal-kemm il-port ħarġu fil-bnazzi, il-bahar ma baqax mans. Nispera li l-aħħar parti tal-Malta Suite hija iktar ferriħija minn Nocturne. Ferriħija? U kif? Għax ir-rabaw l-aħħar parti jisimha Village Festa u tista' timmaġna mxiex ispirata. L-iktar ħaġa favorita tiegħi, il-festa tar-raħal. Kemm inħobbu l-festa! U waqt li tisma' din il-parti tal-Malta Suite, vera tista' timmaġina l-ispettaklu tan-nar. Il-banda ddur fit-toroq fi sħanat tas-sajf u anke dik in-nasa ħelwa li nieħdu wara l-ofsinhar qabel ma noħorġu fil-għaxija naraw l-istatwa ħirġa. U xoħoddok tajjeb mill-gabbana.
Nikwitaw nistawra dik il-mużika sabiħa kollha. Ħanejdlek, kont noħodog jien. Allura, Charles Camilleri, kitab iktar affarijiet wara l-Malta Suite? Da żgur, kellu karriera twila ħafna u mimlija suċċess. Però, iktar kemm beda jikber, ix-xogħol tiegħu beda jieħu sura u ispirazzjonijiet differenti. Ħafna jgħidu li xogħlu fih ħafna nostalġija. Nostalġija x'inhi? Dak li tħoss meta tiftakar f'affarijiet nies jew postijiet li m'għadhomx jeżistu. Kellu raġun uħossu nostalġiku mela Charles Camilleri għax Malta kif kien jiftakarow meta kien għadu żej rat inbidel quddiem għajnejh. Eżatt, ura ħafna tradizzjonijiet jintilfu u jintesew waqt li d-dinja bdiet tinbidel. Imma qatt ma qaf jikteb dik li qed deskrivi bħala il-mużika ta' nisi għal nisi. Kif inbidlet il-mużika tiegħu? Ejja ħannurik xi ħaġa. Aħna mhux fuq Charles Camilleri konna din nitkellmu. Dan il-post u dan il-ħajta sejjieħ x'għandu x'jaqsam. Ħafna wkoll il-ħajt tas-sejjieħ huwa eżempju tajjeb biex tifhem kif ix-xogħol ta' Charles Camilleri baqa' jiżviluppa. Kif? Fil-bidu tal-karriera tiegħu huwa kien jaqbad dak li huwa tradizzjonali u jirfinah f'xogħlijiet simili. Bħal dik li tkellimna llum dwarha il-Malta Suite. Ekku? Imma biżmien beda jirrealizza li dawn it-tradizzjonijiet huma sbieħ fil-forma spontanja tagħhom. U hawn jidħol il-ħajt tas-sejjieħ. Kif? Għax il-ħajt tas-sejjieħ mhux irfinat. Min jibnieh b'mod spontanju. Imma ħares lih kemm hu b'saħħtu sod. Vera. U hekk ukoll beda jispira ruħu Charles Camilleri sar iktar interessat fil-forum aktar spontanju oriġinali ta' dawk li kienu jispirawh. Kien jara iktar sbuħija fihom. Mela x-xogħol ta' meta kiber iktar kien jinsema differenti żgur. Ekku bħal pereżempju x-xogħol Cosmic Visions. Isma' ftit differenza. X'missjoni kienet dik tal-lum? Vera ħadd pjaċir insir iktar naf dwar Charles Camilleri. U anki dwar dawk it-tradizzjonijiet ta' madwarna li minkejja kulħadd jafhom spiss qasnatu kaxhom. Allum, il-missjoni tagħna taqaf hawn. Nisperaw li ħadtu gost iltaqgħu ma' dan il-kompożitur daqs kemm ħadna gost aħna. U m'għandumux ma narawkom għal missjoni oħra li żgur għandu l-estalina l-espert. Sa dakinhar. Saħħa! Nisnu waħda l-waltz xi tgħid? Mela, bil-qalb kollha.